Propju fil-ġimgħa li fiha jiġi ċċelebrat il-Jum Dinji tal-Klieb, żiedet żona oħra tal-għawm għall-klieb, l-ewwel żona għall-għawm tal-klieb f'Birzebbuġa. Bosta sidien ta' klieb kienu għaċċana għal aktar postijiet li fihom ikunu jistgħu jieħdu lill-ħabib tagħhom berba' saqajn, igawdi ftit il-baħar fil-jiem sħan tas-sajf. Iż-żona li żdiedet mal-lista tal-inħawi li fihom jistgħu jgħumu l-klieb tissejjaħ Kalafrana u tinsab biżwiet il-parkeġġ ta' Wied il-Buni. Is-Sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri qal lil One News xi tfisser din l-aħbar kemm mar-residenti kif ukoll għal dawk li jżuru Birzebbuġa. Tul dawn l-aħħar snin ħdimna biskieħ biex identifikaw area f'Birzebbuġa biex inkun nistgħu nagħmlu aċċessibbli għall-klieb ukoll biex tkun waħda mill-ftit bajjiet li għandna f'Malta li jkunu aċċessibbli għall-klieb u dan jagħti sosten lill-ikbar ħabib tal-bniedem u lis-sidien biex ikollhom post attrajenti biex jistgħu jkunu jinżlu magħhom jgħumu f'bajja li tkun ta' protezzjoni wkoll għal min qed juża wkoll bajja li tkun aċċessibbli għal dawk il-persuni li jixtiequ jagħmlu dan it-tip ta' rekreazzjoni. Segretarju parlamentari għas-sajt l-akwakultura u l-benesseri tal-annimali Alicia Buġejja Sajd qalet li l-Gvern laqa talba ta' bosta għal aktar żoni għall-għawm għall-klieb hekk kif il-ħidma f'dan is-settur ma tiqafx. Il-Gvern għaddej b'diversi ħidmiet fejn jidħol l-aspett tal-annimali, għaddejjem diversi anka proġetti fosthom il-keteri, fosthom iktar dog pens sabiex anka nżidu l-ispazju fejn inżommu anka annimali abbandonati u waħda mill-aktar affarijiet li anka ifittxu n-nies f'dawn ix-xhur ta' sajf huwa proprju żoni fejn jkunu jistgħu jgħumu l-klieb. U llum meta nħu gost hawnhekk flimkien mas-Sindku ta' Birzebbuġa proprju fil-ġimgħa fejn qegħdin niddedikaw ġurnata għall-jum tal-klieb fejn qegħdin inniedu din l-ewwel bajja f'Birzebbuġa fejn is-sidien ikunu jistgħu jiġu jgħumu mal-klieb tagħhom. Intant hekk kif ħarġet l-aħbar dwar żona ġdida l-għawm mal-klieb, bosta sidien laqgħu bil-ferħ din l-istedina u flimkien mal-klieb tagħhom niżlu jgawdu l-baħar frisk ta' filgħodu. Filwaqt l-għawm huwa eżerċizzju tajjeb għall-klieb, importanti li wieħed jagħti każ tal-ħinijiet tal-għawm biex jevita x-xemx qawwija, kif ukoll biex jieħu ħsieb saħħet il-kelb waqt l-għawm.